Merħba tfal, mela jiena llum se nkompli bi ħrafa minn ta' Esopu. Aħna x'ngħidu fuq il-ħrejjef ta' Esopu? Il-ħrejjef ta' Esopu dejjem ikollhom talima liema bħala. Mela il-ħrafa li għandi għalikom illum jisimha Iż-Żrinġijiet u l-Barri. Ħin l-istorja, inħarsu u nisimgħu. Proset. Mela darba waħda kien hemm roqa ilma l-ġmiel tagħha imdawra kollha qasab. Ħafna annimali kienu jinżlu jixorbu minn ġodin ir-roqa ilma. Kienet imdawra biż-żrinġijiet. Darba waħda kien hemm barri illi kellu ħafna għaġġ. Kien annimal kbir, annimal enormi. Kien jaħdem fl-għelieqi. Kellu kull sieq ma tispiċċa qatt. Saħħa ta' barri ngħid. Dan il-barri iddeċida li kien se jmur jixrob minn ġodin l-għadira ilma. U b'dawk is-saqaj kbar u goffi ġottajn ċluf, ċluf, ċluf. Hekk kif jagħmlu saqajh ta' quddiem jagħmlu ta' wara. Iżda b'xorti ħażina dan il-barri għaffeċ iż-żgħir miż-żrinġijiet. Ma derx aktar, sparixxa. Il-barri xorob fuq li xorob fuq li xorob u mar lura bil-kwiet. Ġiethom miż-żrinġijiet, tħares lejn iż-żrinġijiet kollha. Iż-żgħir fejnu? Iż-żgħir ġie annimal kbir ħaj jixrob u għafġu b'siequ laqas rajnih iktar. Taf kemm qed inħossu n-nuqqas tiegħu. Eħe. Imma fittixtu sewwa. Iva, rajnieh aħna bajnejna. Taf daqsix kien fih dak l-annimal kbir kbir tassew. Ja, kemm kien kbir? Qalet iż-żrinġ u bdiet tintefaħ. Iż-żrinġijiet hekk jagħmlu. Kien forsi daqshekk kbir? Kien ikbar, wieġbu iż-żrinġijiet. Intefħet ftit ieħor. Forsi kien daqshekk kbir? Kien qisu monstru. Kien ferm ikbar minn hekk. U din iż-żrinġ intefħet aktar. Nifs kbir il-ġewwa. Kien kbir daqshekk. Infaqad. Daqshekk. Dik it-talima tafux. X'inhi t-talima? Mela ħanajdilkom x'inhi t-talima. Tippruvax tagħmel l-impossibbli. Huwa żrinġ. Daqshekk u daqshekk u daqshekk. Qatt xi darba jista' jiġi kbir daqs barri? U żgur li le. Mela ħudu ħsieb. Għamlu dak li tifilħu u tippruvawx tagħmlu l-impossibbli għax ma taslux. Mela dik kienet il-ħrafa qasira li kellna magħna llum, nispera ħafna li jogħġbitkom. Sa ma nerġgħu nintaqgħu insemmilkom tfal.